Karl, xin il-differenza bejn permess tal-ippjanar u permess tal-bini? Mela, fil-ġimgħat li għaddew, il-Gvern ovvjament ifforma l-awtorità tal-bini l-kostruzzjoni. Biex nispjegaw, diġà kienet teżisti aġenzija, però qed nelevawha għall-awtorità li tkun iktar regolatorja. Hemm differenza kbira bejn x'inhu permess ta' żvilupp u x'inhu permess għall-bini. U d-distinzjoni hija fit-tnejn. L-għonet l-awtorità tal-ippjanar tikkonsidra applikazzjonijiet fejn jitlu l-użu tal-bini u fejn jitlu wkoll il-forma tal-bini. U dak il-bini li ħajġi żviluppat kif ovvjament ħajjimpatta l-parti ekonomika. L-awtorità ġdida tal-bini l-kostruzzjoni ħadem forza ovvjament il-parti tal-bini per se. Xi tfisser li firmet inti tiġi biex tibni, hemm metodu, hemm kundizzjonijiet li ovvjament wieħed irid jissolvola biex ovvjament il-bini jsir u jseħħ b'mod iktar sejf, b'mod iktar razzjonali. Dik hija d-differenza. Teżisti llum il-ġurnata b'mod tanġibli dik id-differenza għaliex l-awtorità tal-ippjanar qed tittik permess li jgħidulu non executable. Jifieri permess li jkun f'idejk però jista' biss isarraf f'bini tanġibbli once li japplika mal l-awtorità llum tal-bini u l-kostruzzjoni biex ikun jista' jseħħ il-bini fiżikament. Dik hija daqsxejn id-differenza. Ovvjament l-awtorità ħa tara oltre. Jifieri hemm ovvjament il-proċeduri llum jirriflettu dak li kienet tagħmel l-aġenzija jew mej oħra l-awtorità l-ġdida ħaddaħħal in forz proċeduri daqsxejn iktar idoni għallum il-ġurnata kif fejn jidħol il-construction buildability ta' dik l-istruttura.